Fil-miliet tas-sena 1914 madwar 100,000 soldat mill-kamp Brittaniku li kienu jinkludu bosta Skoċċiżi u truppi Ġermaniżi waqfu mill-ġilied tul il-fruntiera tal-Punent. L-ewwel trattat informali tal-miliet kien bħallum 104 snin ilu fejn beda kollox meta lejlet il-miliet is-soldati Ġermaniżi ħarġu numru ta' siġar tal-miliet madwar it-trinek tagħhom. F'dik l-istess lejla, il-Ġermaniżi wkoll ħarġu numru ta' xematu bdew ikkantaw in-nijiet tal-miliet. Min-naħa l-oħra, il-Brittaniċi bdew ikkantaw l-nijiet tagħhom u ftit wara dawn iż-żewġ naħat ħarġu mit-trinek tagħhom u bdew isellmu u jagħtu l-awgurju l xulxin. Ftit wara dan xi soldati miż-żewġ naħat qasmu fl-art magħrufa bħala No Man's Land u qasmu bejniethom xi rigali li kienu forom ta' tifkiriet bħal buttuni u kpiepel, ikel, sigaretti u alkoħol u kif ukoll kantaw xi innijiet flimkien. F'jum il-miliet tal-1914 kien hemm ċerimonji ta' tfin u tpartit tal-priġunieri maqbuda imma l-bosta sorsi u anke ritratti jiġdu lil-ġnus imsemmija labu il-futbol flimkien. F'ħafna żoni dan it-trattat ta' paċi dam sal-ewwel tas-sena 1915. Is-sena ta' wara ftit unitajiet irranġaw il-waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet tal minħabba ordnijiet miktubin bi kliem ibes mill-kmandi għolja taż-żewġ naħat li projbixxu kull tip ta' waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet. Ħafna jirreferu għat-trattat tal-miliet tal-1914 bħala mument simboliku ta' paċi fl-umanità f'nofs waħda mill-aktar avvenimenti vjolenti tal-istorja tal-bniedem.